Il-Partit Nazzjonalista minn dejjem kien sinonimu mal-edukazzjoni u determinat illi jibqa' sinonimu mal-edukazzjoni. Għaliex aħna għalina l-edukazzjoni hija għodda biex kull persuna tilħaq il-milja tagħha illi niftħula il-bibien tal-opportunitajiet beraħ tgħaddi minnu u tirnexxi. Irridu nkomplu ninvestu fl-edukazzjoni u fuq osma differenti. Hawnhekk dalgħodu qegħdin naraw x'opportunitajiet kbar għaż-żgħażagħ, opportunitajiet illi żrajna iż-żerrija għalihom aħna. Naħseb li l-istudenti verament li għandhom sfidi, ma sfidi ħafna minnhom tal-għażla. Illum il-ġurnata għandhom ħafna xelta ta' programmi ta' studji milli jażlu u allura hemmhekk għandhom bżonn ukoll l-assistenza biex tiddiriġihom lejn it-toroq li hemm. U mbagħad għandhom ukoll ħafna xelti u ħafna għażla ta' wara li jiggradwaw. Din l-attività tal-Careers Convention hija waħda mill-metodi kif l-istudenti għall-istudenti stess jippruvaw joħorġu metodu ta' kif jgħinu lil xulxin kif isibu saqajhom fid-dinja tax-xogħol